fl-okkażjoni tal-ftuħ tal-proċess dioċeżan tal-beatifikazzjoni u kanonizzazzjoni tal-qaddej Talladu Mikila Tard, ħanieħdu sehem f'din il-konċelebrazzjoni immexxija mill-Eċċellenza tiegħu Monsinjur Isqof Mario Grech flimkien ma' bosta saċerdoti dioċeżani. Qegħdin niċċelebraw flimkien it-18 ħatta matul is-sena. It-tema il-ħobs, l-Ewkaristija, l-ikel li jagħti l-ħajja u l-ikel veru li jagħti Ġesu u jgħidilna ħudu kulu dan l-ismi. Dan jasal għandna permezz tal-Knisja. Ejjew inħejju ruħna sabiex bl-għajnuna tal-Ispirtu Santu nieħdu sehem sħiħ dan is-sakrifiċċju tal-Qudiesa ta' Raddi l-ħajr.
Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispirtu Santu, Amen. il-paċi ma'kom. Hija wkoll. Eżistijaj, illum huwa jum sabiħ għalija, għal-ħut is-saċerdoti, għal-Knisja f'Għawdex. 10 snin ilu bħallum tajna l-aħħar tislima tagħna lil wieħed minn ħuna is-saċerdoti, Dum Mikiel. Bħallum 10 snin għamilnilu l-funeral. Dakinhar il-predeċessur tiegħi l-Isqof Kawkej kien qal fl-omilija illi kien jittama li ma jgħaddejx ħafna żmien meta imur xi ħadd għandu jgħidlu illi għala grazzja bl-interċessjoni ta' dan il-qassejs. Illum 10 snin wara inġbarna flimkien f'dan is-santwarju tal-Madonna ta' Pinu li kien ħafna l-qalb Dum Mikiel biex niċċelebraw din l-Ewkaristija bħala talba ta' rat il-ħajr lill-Alla u fl-istess ħin nagħtu bidu għall-istħarriġ li tagħmel il-Knisja, ġifieri għall-proċess illi għandu jwassal għal beatifikazzjoni, għal kanonizzazzjoni ta' dan is-saċerdot eżistijaj. U għalhekk minn qalbi nagħmlilkom sejħa biex nagħmlu talba ħerqana biex dan l-eżerċizzju isejr bl-għajnuna tal-Ispirtu Santu. Imma ħalli din il-ġrajja tqanqal fina iktar imħabba għoża lejn il-Ministeru tal-Presbiteru, lejn is-saċerdoti tagħna. Tqanqal fina ħeġġa għal iktar impenn favur il-vokazzjonijiet saċerdotali eżistijaj. Temi li kienu ħafna għal qalb Dum Mikiel. Ejjew flimkien allura fil-bidu ta' din l-Ewkaristija narfu n-noqqasijiet tagħna u nitolbu maħfra lill-Alla l-imbierek. Nistqar l-Alla li jista' kollox, li l-komputi, li jiena għadni ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emej, bil-ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija Dejjem Verġi, l-anġeli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti tolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem.
gloria in excelsis Deo. Eram Patris miserere nobis. Salus Dominus. Sancto Spiritu in gloria Dei Patris. Amen. Nitolbu, iqaf mulej mal-qaddija tiegħek u xerred dejjem tjubitek fuq kull min jitolbok. Ġedded u ħares kull ma joġob lilek f'dawk li bġieħ tagħhom jarfuk bħala ħallieq u mexxej. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Għaliex taħlu fluskom f'dak li mhuwiex ħobs? Qarim il-ktieb tal-profeta Iżajja. Dan jgħid il-mulej, intom li bikom il-għaġġ ejjew għall-ilma, intom ukoll li m'għandkomx flus, ejjew ixtru u kulu b'xejn, imbit u ħalib bla ħlas. Għaliex taħlu fluskom f'dak li mhuwiex ħobs u ġidkom f'dak li ma jxebbax. Isimgħu minni u tiklu tajjeb u ruħkom titpaxxa bikel bnin. Għatuni widen u ersqu lejja, isimgħu u tieħdu r-ruħ. Nagħmel patt magħkom għal dejjem biex iseħħu il-favuri mwieda lil David. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħaj lill-Alla, nitolbu flimkien u ngħidu Mulej, inti taffi x-xewqat tagħna flimkien. Mulej, inti taffi x-xewqat tagħna. Twajjeb u ħanin il-mulej, idum biex jadab u kollu tjieba.
twajjeb ma' kulħadd il-mulej, tjubitu fuq kull ma għamel. Mulej, Mulej, inti taffi x-xewqat tagħna. Għajnejn kulħadd iħarsu lejk mulej, u inti tagħtihom l-ikel f'waqtu. Inti tiftaħ idek u xxebba il-kulħadd bil-ġid. Mulej, inti taffi x-xewqat tagħna. Ġust il-mulej fl-imġiba tiegħu kollha, twajjeb f'dak kollu li jagħmel. Rib il-mulej lejn kull min isejjaħlu, lejn kull min isejjaħlu fis-sewwa. Mulej, inti taffi x-xewqat tagħna. Għandna garanzija 100%. Ħadd u xejn ma jista' jifridna mill-imħabba ta' Kristu. Qari mill-littra ta' San Pawl Apostlu lir-Rumani. Ħuti, min ser jifridna mill-imħabba ta' Kristu? It-taħbit, id-dwejjaq, il-persekuzzjoni, il-ġuħ, l-era, it-tiġrid, ix-xapla. Imma f'dan kollu aħna aktar minn rebbieħa bis-saħħa ta' dak li ħabna. Għax jiena żgur li la l-mewt u la l-ħajja, la l-anġli u la l-qawwiet, la żmien tissa u la tal-li ġej, la setat, la l-oli u lanqas il-fond. U ebda ħliqa oħra ma jistgħu qatt jifirduna mill-imħabba ta' Alla li deret fi Kristu Ġesu Sidna. Il-kelma tal-mulejje. Nroddu ħaj lill-Alla. 5 ħobżiet refajneħ lin-sema, birek, qasam u l-ħobżiet tagħhom lid-dixxipli biex iqasmuhom huma. Nqumu bil-wieqfa ħanilqgħu din l-aħbar ta' fer bil-kant tal-Alleluja. Il-bniedem mhux bil-ħobż biss jgħix, imma Il-mulej ikun magħkom qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Mattew. F'dak iż-żmien, meta sama l-aħbar tal-mewt ta' Ġwanni l-Battista, Ġesu telaq minn hemm bid-dgħajsa u mar waħdu f'post imwarrab. Imma n-nies semgħu fejn mar u telqu warajh bil-mixi mill-bliet. X'ħin niżel l-art mid-dgħajsa, ra kotra kbira ta' nies u tħassarhom u fejqilhom il-morda tagħhom. X'ħin sar fil-għaxija, id-dixxipli tiegħu resqu lejh u qalulu: dan post imwarrab, u l-ħin għamel sewwa, ibagħthom lin-nies ħajmorru fl-irħula jixtru x'jieklu. Imma Ġesu qalilhom:
m'għandhomx għalfejn imorru, għatuhom intom x'jieklu. Huma qalulu, hawn m'għandniex ħlief 5 ħobżiet u 2 ħutiet. Ġibuhom li hawn qalilhom. Imbagħad ordna lin-nies biex joqogħdu bil-qiegħda fuq il-ħaxix. Ħal 5 ħobżiet u 2 ħutiet, refa' għajnejh lejn is-sema, bierek, qasam il-ħobżiet u tom lid-dixxipli. U d-dixxipli newluhom lin-nies. U kulħadd kielu xaba. U ġabru l-bċejjeċ li kien fadal u mlew bihom 12 qoffa. U kienu madwar 5,000 raġel dawk li kielu, barra n-nisa u tfal. Din hi l-kelma tal-mulej, it-tifħir lilek Kristu. Nibqgħu bil-wieqfa. tħabbrilna Vanġelu illi ma jistax iħallina indifferenti jeżistijaj. Meta naraw lil Kristu iċċarrat beraħ il-qalb ħanina ta' Alla. F'dan il-Vanġelu jiena nara lil Mulej Ġesu ikellemna dwar il-ġewwieni imqanqal mill-miżerikordja ta' Alla l-Missier lejn il-bniedem illi riesa il-lejl fuqu smajna fil-Vanġelu. U allura lejk u lejja li ħafna drabi naraw il-lejl id-dlam jirbaħ fuq id-dawl. Il-vixxiri ta' Alla jitqanqlu meta jara lilu lilek bil-ġuħ bħalma kienet dik il-folla. Dum Mikiel kien jgħid il-bniedem mhux biss għandu l-ġuħ tal-istonku, imma għandu l-ġuħ tal-moħħ, il-ġuħ tar-ruħ u l-ġuħ tal-kuxjenza. Imma mbagħad kien jgħidilna Alla kapaċi ittaffej dan il-ġuħ eżistijaj. Il-Vanġelu jgħidilna li Alla jitħassarna meta jarana mill-quta mill-mart. Jekk hawn xi ħadd fostna li mhux marejt iqum bil-wieqfa u jinnoqob bil-qiegħda. U qed ngħid għal kull xorta ta' mart eżistijaj illi kapaċi jaqtalna n-nifs fil-ħajja. Alla ta' Ġesu Kristu jitħassarna u ifejjaqna. Il-Vanġelu tal-lum Ġesu jkellemna dwar dak Alla li hu solidali magħna l-bnedmejn. Mhux Alla li qiegħed il-bogħod, imma li Alla li jimxi magħna, li huwa qrib tagħna. Jien ngħidlu Alla tan-nies, Alla tan-nies. Għax huwa solidali magħna jifhimna. Kif fehem Kristu lil dik il-folla mentri l-Apostli ma fehmuhomx.
L-apostli qalulu iwa ibatum ħajjixtru. Imma x'kien qrib il-bniedem kif la darba Allahu qrib il-bniedem jifhem lilek u lili. Alla tagħna eżistija kif ikellimna l-Vanġelu. La jitbiet minna u m'hemm ħadd fostna illi għandu jħossu imbiet minn Alla. Alla tagħna iwaqqa l-ħitan, ikisser il-barrieri, iqassar id-distanzi biex int u jien inkunu qrib tiegħu, u bikun qrib tagħna. Alla tagħna li jitkellem minnu Ġesu fil-Vanġelu huwa Alla li jinkoraġġixxi qasba mġelġla ma jkissiriex, mużbih nemnem ma jitfieħx. 5 ħobżiet u 2 ħutiet għandna aħna. X'ħan nagħmlu bihom quddiem din il-folla immensa? Jinkoraġġihom. Intom ħaddmu dak il-ftit li għandkom u tagħmlu l-mirakli. Dan hu eżistijaj Alla ta' Sidna Ġesu Kristu. U għalhekk qed fil-bidu. Illum rajna paġna mill-Vanġelu li ma tistax tħallina indifferenti. Il-Vanġelu jgħid li Ġesu jgħid li kien hemm 5,000 raġel u ma qadx jgħod in-nisa u t-tfal. Mhux għax għandu kontra n-nisa, imma rridu nifhmu li kienet regola fis-sinagoga illi ma tibdiex il-laqgħa tal-kult jekk ma jkunx hemm 10 irġiel. U allura il-Lut għalihom kienu jifhmu illi x'injott l-irġiel ifisser illi tista' tibda l-assembleja, il-kult fis-sinagoga. U Ġesu jgħod 5,000 biex jgħidilna li ħajibda sinagoga ġdida. Ħajibda realtà liturġika ġdida, kult ġdejt li huwa l-poplu il-miksub. U min ħajħu ħsieb dan il-poplu il-miksub, il-Knisja li waqqaf Kristu, il-mulej Ġesu oġbu jażel uħud minna u jafdalna il-ministeru tas-saċerdozju, il-presbiterat biex aħna nlaqqgħu il-miġema u nkunu nistgħu nagħmlu dak kullu li jagħmel Ġesu fil-paġna tal-Vanġelu llum. Huwa veru, huwa veru. U forsi iktar nisimgħu b'dan milli bħaġa oħra. Illi hemm xi ħud minna s-saċerdoti illi jiżolqu. Mhux hekk. U fuq dawk jitkellmu ħafna. Ma jien niftakar illi l-Isqof Kawki darba qalli Dum Mario, qalli fost il-kleru tagħna f'Għawdex hawn ħafna li huma kanonizzabbli. Li tista' tagħmilhom għad-disejn. Il-kliem testwali tal-Isqof Kawki. 40 sena Isqof. Imma fuq dawk ma nitkellmewx u hekk. Imma llum jien nixtieq li nitkellmu fuq dawn is-saċerdoti li huma kandidati għal qdusija. Ma nistgħux nitkellmu fuq kulħadd. Imma nġbarna llejla biex nitkellmu dwar wieħed, dwar Dum Mikiel Attart. U llejla b'dak li qegħdin nagħmlu qegħdin ngħidu li l-Knisja lokali temmen illi f'dan il-qassejs kien hemm ħajja spiritwali ordinarja fl-istraordinarjetà tagħha. Dal-qassejs kien hemm tassew dak li qrajna fit-tieni lezzjoni l-għaqda tiegħu ma' Kristu
U li xejn eżisti min jafu jaf x'qed ngħid u jien nafu. Għax kien hu li segwina fis-snin tas-seminarju bħala direttur spiritwali u fis-snin tas-saċerdozju. Għal Don Michele nistgħu ngħidu dak li jgħid San Pawl. Ma kien hemm xejn illi jifridni mill-imħabba ta' Kristu. Lanqas il-mart. Imma jien illejla nixtieq nipproponilkom li dan il-qaddej Talla fid-dawl tal-Vanġelu li smajna. Huwa saċerdot illi ċarrat għalina il-qalb ta' Alla u dewwaqna it-tjubija, il-ħniena, il-miżerikordja ta' Alla. Min kien imurandu għad-direzzjoni spiritwali, min semew jitkellem, min ħadem miegħu f'Għawdex u fil-missjoni jikkonferma dak li qed ngħid. Kien saċerdot illi f'ħinu barra minn ħinu kien jitkellem dwar il-ġewwieni ta' Alla u xi drabi forsi kien jiskandalizzana tant kemm kien jitkellem qawwa dwar l-imħabba u l-ħniena ta' Alla. Altru li kien saċerdot solidali mal-bnedmejn. Jien niddiskrivih kien saċerdot tan-nies u tmur x'in tmur għandu ħassibu li kien anki aħna llum is-saċerdoti għandna ftejt mid-disponibilità li kellu Don Michele. Kellu ħafna dak li nsejħilhom Nikodemi. Tafu Nikodemu kien imur bil-lejl għand Ġesu u Don Michele tmur bil-lejl u ssibu. L-interess tiegħu fit-temi soċjali darba edita ktieb dwar id-dinja tax-xogħol. Għax kellu għal qalbu ix-xogħol, il-ħaddiem. Eżistijaj. Don Michele kien saċerdot il-qasba mġelġla ma jkisseriex, mużbih nemnem ma jitfieħx, imma kien jinkoraġġina, kien jinkoraġġejk. Ħalli il-grazzja tal-Alla tħallija taħdem fuq il-ftejt li għandek. Ħalli ma tidirx il-qawwa tiegħek imma tidher il-qawwa tal-grazzja. Dan hu eżistijaj. Is-saċerdot illi illum aħna ser nibdew dan il-proċess tal-beatifikazzjoni, kanonizzazzjoni. Bit-tama illi Alla l-imbierek jenna niskopru fih it-tħażżejs tal-Ispirtu, kif l-Ispirtu aġixxa fih. Ħalli jkun għalina mudell, partikolarment għalina s-saċerdoti. Għax din il-mira tagħna li nkunu qaddisejn. Imma jkun ukoll persuna qrib Alla illi tinterċedi għalina. Ħalli jipprovdilna il-ħobs. Dak l-ikel li jew kien isejjaħlu mhux biss tal-istonku, imma l-ikel tal-moħħ, l-ikel tar-ruħ u l-ikel tal-kuxjenza. Impoġġi dan kollu eżistijaj taħt il-mant tal-Madonna ta' Pino. Il-Vanġelu tal-lum jitkellem mill-qalb materna ta' Alla. U jiena llum nista' nitkellem minn Don Michele li kellu qalb mhux biss ta' missier imma qalb ta' U min ħadimlu il-qalb materna tiegħu jekk mhux il-Verġin imbierka li tagħha kien devot u ipprova jagħmel minn kollox biex ixerret l-imħabba lejja. Ikun infaħħar Ġesu Kristu.
Issa sejrin nattendu għaċ-ċerimonja ta' twaqqif tat-tribunal tal-kawża tal-beatifikazzjoni u l-kanonizzazzjoni tal-qaddej Alla Dum Michela Attard. Din iċ-ċerimonja hija meqjusa bħala l-ewwel seduta tat-tribunal u fiha nfisha tagħti bidu għal proċess djoċesan. Għalhekk issa se jersaq il-postulatur Fader Tony Xiberras tas-Soċjetà Missjonarja ta' San Pawl ħalli jagħmel it-talba uffiċjali tiegħu lill-Isqof biex jaħtar il-membri tat-tribunal. Eccellenza Reverendissima, wara ħajja mogħtija kemmi lill-Alla fil-qadi ta' Kristu u tal-Knisja, il-qaddej ta' Alla Michela Attard, saċerdot ta' din id-djoċesi ta' Għawdex, miet b'fama ta' qdusija nhar it-30 ta' Lulju 2004. Imqanqlin mix-xhieda qawwija ta' ħajja nisranija u saċerdotali tiegħu fl-4 ta' Novembru 2010 aktar minn 100 saċerdot ta' din id-djoċesi resqulek talba biex tagħti bidu għal kawża ta' beatifikazzjoni u kanonizzazzjoni tiegħu. Wara li inti għamilt l-istħarriġ meħtieġ u ksibt in-nulla osta mill-Kongregazzjoni tal-Kawżi tal-Qaddisin f'Ruma, bediet tal-ewwel ta' Awwissu 2012 inti tlabt lil kull min kellu xi tarif favur jew kontra din il-kawża biex iresqu. Wara li għaddew sentejn minn dan l-editt u rriżulta li ma kien hemm xejn li seta' jżomm milli jien tiftaħ din il-kawża, jien hawn taħt iffirmat bħala postulatur maħtur minnek qiegħed umilment nitolbok bi skont il-liġi kanonika taħtar it-tribunal meħtieġ u hekk tagħti bidu għal proċess djoċeżan tal-kawża ta' beatifikazzjoni u kanonizzazzjoni ta' dan il-qaddej ta' Alla. Illum 24 ta' Lulju 2014. Bħala sinjal illi l-Isqof laqa din it-talba tal-postulatur, issa il-Kanċellier tal-Kurja Monsinjur Salf de Brincat se jaqra d-digriet illi bih Monsinjur Isqof ħatar il-membri tat-tribunal. Mario Grek, għal grazzja tal-Alla u tas-Sede Apostolika Isqof ta' Għawdex. Dum Michela Attard kien għadu ħaj fostna meta ħafna kienu jħarsu lejh bħala bniedem mirfut sewwa minn Alla. Tant li kien jispira il-fiduċja tal-kotra. Konvinti mid-doċilità tiegħu għat-nebbieħ tal-Ispiritu Santu, ħafna kienu jersqu għandu għad-direzzjoni spiritwali. Għalih il-Ministeru Saċerdotali kien kanal biex idewwa l-imħabba ta' Alla. Qasba mġelġla ma kienx jiksira, imma jara kif jagħmel biex isaħħaha. Bħala konfessur kien ġenerus fil-balsmu li kien isawwab fuq il-ġrieħi tagħna il-bnedmin u l-midinbin. Il-fama ta' din it-tjubija tiegħu komplet tinfirex u tissaħħaħ wara l-mewt tiegħu li seħħet 10 snin ilu. Il-fatt li aktar minn 100 saċerdot djoċesan għamluli t-talba biex nibda l-proċess ħalli l-Knisja tesprimu ġudizzju fuq il-ħajja u l-imġiba tiegħu huwa konferma ta' dan. Wara li bid-digrit tal-ewwel ta' Awwissu tas-sena 2012 kont għamilt sejħa biex jitwassal dak kollu li seta' jsaħħaħ il-fama tal-qdusija tal-qaddej Alla,
jew kontrarju għal dan, peress li jirriżulta li wara dan l-appell ma waslitilna ebda informazzjoni li żommna milli nibdew il-proċess imsemmi. Wara li rajna n-normi tal-Kostituzzjoni Apostolika Divinus Perfectionis Magister tal-25 ta' Jannar tas-sena 1933 inizjali l-Reverendu Kanoniku Joe Zammit bħala deputat episkopali. Bħala promotur tal-ġustizzja naħtar l-Reverendu Dun Joseph Kurmi. Bħala attwarji naħtar l-Sinjura Annunzjata Grek u l-Reverendu Dun Franġisk Saliba li jwettqu l-istess uffiċċju fit-tribunal tagħna. Dawn l-uffiċjali kollha ser jagħmlu ġurament biex iwettqu b'fedeltà l-uffiċċju affdat lilhom u jżommu s-sigriet tal-uffiċċju. Nhar is-Sibt ta' Awwissu fis-Santwarju tal-Madonna ta' Pinu. Din tkun sessjoni tal-ftuħ tal-inkjesta fil-fażi dioċesana tal-proċess tal-beatifikazzjoni. Mogħti mill-Kurja membri tat tribunal jieħdu l-ġurament tagħhom, però qabel jieħu l-ġurament innifsu. U ġurament fedeltà naqdi l-inkarigu li ġie avvi tal-qaddej ta' Alla Dun Mikiela Attard li ma ngħid u nagħmel xejn li jista' direttament jew indirettament ifixkel il-verità jew il-ġustizzja jew li jista' b'xi mod ifixkel il-libertà tax-xhieda. Hekk Alla jenni u dan il-Vanġelu li fuqu qed impoġġi idejja. Hekk Alla jenni u dan il-Vanġelu li fuqu qed impoġġi idejja. Hekk Alla jenni u dan il-Vanġelu li fuq qed impoġġi idejja. Hekk Alla jenni u dan il-Vanġelu li fuqu qed impoġġi idejja. Hekk Alla jenni u dan il-Vanġelu li fuqu qed impoġġi idejja.
Hekk Alla jenni u dan il-Vanġelu li fuqu qed impoġġi idejja. Issa il-postulatur se jippreżenta lill-Isqof il-lista ta' 65 xhieda miġbura s'issa illi se jidhru quddiem it-tribunal biex jagħtu x-xhieda tagħhom f'din il-kawża. Fl-aħħar nett il-Kanċellier tal-Kurja se jaqra digriet illi bih iħabbar il-ġurnata, il-ħin u l-post tat-tieni seduta illi fiha se jiltaqa' it-Tribunal. Digriet dwar it-tieni sessjoni tat Tribunal. Monsignor Isqof Mario Grek, flimkien mar-Reverendu Edward Xwiereb delegat tiegħu, iħabbru li s-sessjoni li jmiss tat Tribunal ser issir nhar it-tnejn 4 ta' Awwissu ta' din is-sena fil-11 fis-seda tat Tribunal Ekklesjastiku fil-Kurja ta' Għawdex. Għalhekk qed jitolbu lill-promotur tal-ġustizzja biex ikun preżenti f'din il-ġurnata u l-ħin stabiliti biex tinstema' x-xhieda ta' Monsinjur Alfred Xwiereb. Permezz ta' dan id-digriet huma qed jitolbu wkoll lili Kanċellier tal-Kurja biex nieħu nota ta' dak kollu li jseħħ f'din l-ewwel sessjoni u biex jiffirmawha il-membri kollha tat-Tribunal. Jien hemm taħt iffirmat Kanċellier nistqar li kollox sar skont kif inhu stabbilit għal kawżi tal-qaddisin. Illum 2 ta' Awwissu ta' din is-sena. Monsignor Salv de Brincat, Kanċellier. Imkien nagħmlu stqarrija tal-fidi tagħna. Jiena nemmen falla wieħed il-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-ard. Dak kollu jidher u dak ma jidherx. Mulej wieħed Ġesu Kristu, ibn waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl. Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul. Natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mismawijiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u għal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Sant minn Marija Verġini u sar bniedem. Salbuha għalina, bata taħt Ponzju Pilatu, mietu difnuh, fit-tielet jum għamin bil-wiet skont il-kodba mqazza tal-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għadi jerġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u l-mejtejn. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. L-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missieru mill-Liben lu meqjun weġġa flimkien mal-Missieru mal-Liben li tkellem fhom il-profeti fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nistqar magħmudija waħda todnu biet nistenna l-qawma mill-wiet ħajja ta' żmien li ġej u tieżies miġburin flimkien għal din iċ-ċelebrazzjoni qaddisa. Ejjew nitolbu lil mulej ħalli jixħed il-barka tiegħu fuqna wara li jilqa' it-talb umlej li sejrejn inresqulu għalina wal-Knisja tiegħu. Mulej Ġesu,
Inżejjint il-qalb tal-qaddej tiegħek Dun Mikiela Ttart b'ħeġġa kbira għall-irwieħ u tajtu disponibilità kbira lejn ħutu il-bnedmin, speċjalment fil-fqar u fil-qrar u fid-direzzjoni spiritwali. Għatina l-grazzja li nkunu dejjem attenti u disponibbli għal ħtiġijiet ta' ħutna. Nitolbu. Mulej Ġesu, int poġġejt fil-qalb tal-qaddej tiegħek Dun Mikiel ħeġġa kbira għal missjonijiet u rittu jkun ta' għajnuna għal missjonarji tagħna. Birek lill missjonarji kollha u għamel li permezz tagħhom il-kelma tiegħek tasal fil-qalb tal-bnedmin kollha. Nitolbu. Mulej Ġesu, int trid issieħeb miegħek fid-tbatijietek lill-qaddej tiegħek Dun Mikiel u tajtu l-grazzja li jġorr is-salib tal-mart fedeltà kbira sal-aħħar. Għejn lill-morda u lil dawk kollha l qegħdin ibatu u għatihom li jsibu l-faraġ u l-qawwa fis-salib tiegħek. Nitolbu. Mulej Ġesu, int tajt lil qaddej tiegħek Dun Mikiel imħabba kbira lejn il-Verġni Marija, meqjuma f'dan is-santwarju tagħha ta' Pinu. Għatina il-grazzja li bħalu nożżu lil din l-om tagħna tas-sema u ngħixu ta' veru u lieda. Nitolbu. Smana nitolbu. Mulej Ġesu, għejn lil dawn ħutna li ġew magħżulin biex jgħinu fil-kawża tal-beatifikazzjoni u kanonizzazzjoni tal-qaddej tiegħek Dun Mikiel. Għejnhom jibqgħu fidili għal ġurament li ħadu llum u jaqdu dmirijietom b'kuxjenza safja għal glorja tal-isem qaddis tiegħek u għal ġid tal-Knisja. Nitolbu. Mister Qaddejs il-qan dan it-talb li ressaqnielek permezz ta' ibnek Ġesu, is-saċerdot il-kbejr tagħna u għamel li jekk kinej ir-rieda tiegħek ħuna Dun Mikiel jasal meta jkun il-waqt għal ġieħ tal-artali. Bi Kristu Siedna. M'għandniex ħlief 5 ħobżiet għal aktar minn 5,000. Mhux il-kwantità tot, iżda id-disponibilità tal-offerta. Ejjew noffru lilna nfusna bid-djufija tagħna u nħallu il-mulej jużana. Ma l-offerta tagħna nfusna nkunu anke ġenerużi fl-offerti tagħna tal-flus ħalli ngħinu biex ikompli dan il-proċess għad-unur ta' dan il-qaddej ta' Alla.
Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Fit-tjieba tiegħek mulej qaddes dawn id-doni ilqa' is-sagrifiċċju li se jinnofrulek. Għamel li aħna wkoll inkunu offerta li tibqa' għal dejjem quddiemek bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfew qlubna l fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier għaddej Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u ta' ġej tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. Fejk aħna ngħixu u nitħarku, fejk aħna. U ta' kuljum inħossu fuqna it-tjieba infinita tiegħek. U sa minn issa, waqt li għadna f'dan il-ġisem, int tajtna ir-ran tal-ħajja ta' dejjem. Għaliex aħna għandna l-ewwel frott tal-Ispirtu li bih qajjimt lil Ġesu mill-imwiet u bih nittamaw illi nibqew inġeddu ingawdu għal dejjem il-ġejt illi kisbilna bil-misteru tal-għid. Għalhekk irrodulek ħajr u flimkien mal-anġli inxandru il-kobor tiegħek waqt illi bla qiegħda flimkien inkantawlek. Għaddej tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull quddusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien ser jingħata biex minn rajh ibati, ħa il-ħobs, rat il-ħajr, qasam, ta' lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħa il-kalċej, reġa' ratt il-ħajr, ta' lid-dixxipli tiegħu u qal:
ħudu u xorbu minnu il-koll. Għax dan huwa l-kalċej ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem. Id-dem li jixxerret għalikum u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja, il-kalċej tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajr għax ogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqdowk. Miċċo kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Marju u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wir tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Alla Marija, ma' San Ġusepp mal-Apostlu u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu bit-talba li għallimna il-mulej Ġesu. Missierna li inti fisma wien jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikull it-tritent fis-sema u fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru l-minuħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrej, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi la tħarix lejn dnubietna, imma ħares lejn il-fidej tal-Knisja tiegħek għad jaslimu l-għaqda li inti trid fija int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin.
danu l-ħaruf talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen jindawk mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Issimgħu minni u tiklu tajjeb u ruħkom titpaxxa bikel bnin. Danu li kell it-tajjeb l-Ewkaristija Ġesu. Imħejjija nersqu nirċievu lil Ġesu b'ħafna fer u gratitudni u nitpaxxew bih.
nitolbu. Ibqa' għejn mulej dejjem lil dawk li tgħajjex bid-don tas-sema u kif qatt ma teda tagħmlilhom il-ġejt agħtihom ukoll li tkun tistħoq ilhom il-fidwa ta' dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Ikun imbierek isem il-mulej. L-għajnuna tagħna f'isem il-mulej. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.